Il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola ħadet l-irwol fi Brussell li iddur il-ġurnalisti u titkellem kontra l-Gvern Malti u kontra Malta biex tipprova timmina l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ministri ta' Malta. Kienet il-Gazzetta Kulħadd il-rapportat kif fl-aħħar ġimgħat Metsola imqabda minn Simon Busuttil marret fuq ġurnalisti speċifiċi barranini bbażati fi Brussell u qaltilhom ċaru tont li mhux se tħalli l-Presidenza tkun suċċess għaliex ġejja elezzjoni u l-Gvern jirkeb fuqha. Il-kliem intużati minn Metsola kienu li l-elezzjoni f'Malta hija fil-qrib u l-Gvern se jkun qed juża l-Presidenza biex jidħol għall-elezzjoni fuq nota pożittiva. We will not let them get away with it, qalu sorsi fi Brussell li tkellmu mal-kulħadd. L-istess sorsi spjegaw li dawn il-ġurnalisti impressjonaw ruhom kemm organizzata biex ittellef lil Malta waqt il-Presidenza. Il-ġurnalisti li semgħu dan id-diskors kienu kwotati jgħidu li kienu imbelħin dan id-diskors. Qatt ma sabu wiċċhom f'sitwazzjoni hekk fejn membru parlamentari ta' pajjiż li se jieħu l-Presidenza jitkellem kontra pajjiżu stess, qalu l-istess sorsi. F'dawn l-aħħar xhur iżdiedu l-attakki f'midja bbażati fi Brussell u jidher ċar kristall li l-Partit Nazzjonalista tipprova jħammeġ isem Malta lejliet il-Presidenza. Il-kulħadd żvelat ukoll kif kien hemm stejjer li twaffqu mill-ġurnalisti infushom għaliex meta ċċekkjaw ma' sorsi tagħhom f'Malta sabu li dak li temawhom ma kien veru xejn u ntiż biss biex jagħmel il-ħsara.